Fid-dawl tal-effetti negattivi fuq is-soċjetà ikkawżati minn żieda eżaġerata fil-kostruzzjoni mingħajr pjanar serju min-naħa tal-Gvern, din l-Art Ħelwa tesprimi l-appoġġ sħiħ tagħha għall-appell lill-awtoritajiet sabiex jisimgħu it-tħassib li dejjem qed jikber minn ħafna komunitajiet. Komunitajiet li qed jaraw il-lokalitajiet tagħhom medda minn kostruzzjoni bla rażan. Fis-sqarrija ġie spjegat kif il-qerda tal-wirt naturali ta' pajjiżna qed tbiddel b'mod drammatiku u riversibbli in-natura arkitettonika distintiva, il-pajsaġġ tat-toroq u l-orizzont tal-bliet u l-ħula tagħna li evolvew b'mod mill-isbaħ fuq bosta ġenerazzjonijiet u li issa qegħdin jiġu kompromessi u jinsabu anke f'riskju li jintilfu. Din l-Art Ħelwa qed twissi kontra l-attentati mill-Gvern li jklassifikaw bħala regressivi in-numru dejjem jikber ta' residenti u kunsilli lokali li qed joġġezzjonaw għal proġetti li huma jemmnu li affettwaw ħażin il-lokalitajiet tagħhom. Il-Gvern għandu jisma' lin-nies iktar milli jmexxi l-qudiem b'ekonomija mill-iżviluppaturi benefiċċji għal żmien qasir biss. Din l-Art Ħelwa sostniet li l-futur m'għandux ikun infassal biss fuq il-faxxinu ta' akkomodazzjoni għas-sinjuri, iżda minn spazji urbani maħduma b'attenzjoni li jibnu fuq il-wirt għani tagħna. Kien propju l-Prim Ministru stess li l-ħadd fid-diskors politiku tiegħu semma l-faxxinu biex jattira s-sinjuruni. Totalment ġdid, totalment. Ta' nies illi mhux ġewwa Malta u ħajonfqu 300 euro kull lejl lukanda. Nies ġewwa Malta li jonfqu 5,000 euro kull lejl lukanda. Immaġinaw. L-appell ta' din l-Art Ħelwa wasal ftit tal-jiem wara li l-Kummissjoni Ambjent tal-Knisja wkoll appellat lill-Gvern sabiex jagħmel il-parti tiegħu f'dan is-settur. Appellat ukoll għal pjan fit-tul biex tkun attakkat tal-kawża tal-kwistjoni u mhux is-sintomu. Il-Knisja qalet li l-ekonomija ta' pajjiż ma tistax timxi l qudiem jekk ma jingħatax prijorità lill-ambjent u l-fibra soċjali.